John Camilleri għandu karriera twila fil-Partit Nazzjonalista, ħadem fil-qrib ta' Edifen Akadami, għal-bosta snin serva fil-Segretarjat Privat tiegħu, ħadem fil-Movement taż-żgħażagħ, kien segretarju ta' Fen Akadami meta kien għadu kap tal-Oppożizzjoni u fis snin 70 fassal l-Istatut tal-Partit Nazzjonalista. L-Istatut preżenti prattikament ħalif xi qegħdin żoħra ta' aġġornamenti tal-Istatut, ktibni ħjiena u Lewis Galia. U għadda mit-testijiet ta' żminijiet ngħidlu. Bħala l-persuna li fassal l-Istatut tal-Partit Nazzjonalista huwa jistqarrek dwar l-elezzjoni li fiha Lorenz Gonzi mistennu jkun ikkonfermat bħala kap tal-partit. Kelli dubi x'jista' jsir. L-Istatut tal-Partit Nazzjonalista ma jipprovdix biex kap ta' partit li jkun għadu fil-kariga jirġa' jiġri jelek. Xi ħaġa li Lorenz Gonzi m'għamilx meta ħabbar il-bidu ta' dan il-proċess. Bħala kap tal-partit, neqpan ifunzjona bħala kap tal-partit, però l-kariga tiegħi ta' kap tal-partit issa miftuħa l-kontestazzjoni. Kapitlu 12 tal-Istatut tal-Partit Nazzjonalista jitkellem dwar l-elezzjoni tal-kap. Fost l-oħrajn dan il-kapitlu jitkellem b'mod ċar dwar il-ħtieġa li biex jinħatar kap tal-Partit Nazzjonalista irrid ikun hemm vaganza. Dan jikkonferma John Camilleri nnifsu f'intervista mal-programm Dossier illi ser tix-xandar dalwatt. Ġir f'dal każ li kieku wieħed irid jimxi ma' l-istatut tal-Partit Nazzjonalista, x'kellu jsir? Ma l-istatut Gonzi jrid jitlob lill-eżekuttiv tal-partit. Jgħid mu għandi da' ċirkostanzi. U jien nixtieq li ssir elezzjoni ta' kap imma biex ikun hemm il-vakanza trid tirriżenja. Dik ir-riżenja as far as I know ma saritx. Tal-istess opinjoni kienu kemm Jeffrey Pulicino Orlando u John Dalli illi qalu li din ma jelezzjoni xejn għaliex l-ewwel il-post rid ikun battal. Jien mhux qed ngħid illi ma setax issir dis-soluzzjoni, imma l-eżekuttiv irid jimxi b'mod li hu differenti minn dak li hemm sal-lum l-istatut. Fil-fatt fis-sena 2004 l-partit seta' jibda l-proċess għall-ħatra ta' kap ġdid wara li Edifen Akadami kien warrab mill-kariga. Jina kelli d-diffikultà kif niddeċidi jekk nibdaqx issa nibqax iktar nmexxi l-pajjiż u għalta wasalt tal-konklużjoni li dinija data tajba li nitlaq bħala kap tal-partit. L-elezzjoni li fiha Lorenz Gonzi ser ikun ikkonfermat bħala kap ser issir is-Sibt.